Ir-residenti Bormlisi ilhom għal dawn l-aħħar sentejn esposti għal inkonvenjent kbir bix-xogħol fuq il-proġett tal-Baċir numru 1 li kien ilhom wieħed lilhom sa minn qabel l-elezzjoni tal-1996. 10 xhur wara li dan il-proġett suppost lesta, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi f'attività politika f'Bormla qal li dan se jkun ir-rigal tal-Partit Nazzjonalista lil Bormlisi. Dan il-proġett kellu jkun lest f'April tas-sena 2012, iżda x-xogħol waqa' lura. Bil-Ministru Ostingat jgħid fil-Parlament li dan se jkun lest f'Lulju li ġej, dejjem jekk ma jinqala xejn. Iżda f'nofs kampanja elettorali, Lorenz Gonzi wiegħed li se jlest il-proġett sa Marzu li ġej. Ieħor il-proġett tal-Baċir numru 1. Anki dak il-proġett inlestuh u nlestuh u sa Marzu li ġej. Ix-xogħol Pjazza Gavino Golija tkun lest u nkunu tajna rigal ieħor. Aħna il-Partit Nazzjonalista nkunu tajna rigal ieħor lill-poplu ta' Bormla. Dwar l-istat disastruż li tħalla fih Bormla, il-Kunsill Lokali bagħat ittra lill-Prim Ministru biex tinqara waqt l-attività. Iżda Lorenz Gonzi mhux talli ma qarax littra tal-Kunsill imma saħansitra njora l-kollox litra u t-talba għall-ispjegazzjoni li ntalab jagħti. Sa dan it-tant Lorenz Gonzi kompla jsemmi l-wedi li qed isiru mill-Partit Nazzjonalista wara snin fejn baqa' ma ndirizzax il-problema tal-mediċini out of stock, issa l-Gvern qed iwiegħed li min isib il-pilloli out of stock jista' jmur jixtrihom u jieħu l-flus lura. Qal ukoll il-persuni taħt il-25 sena li jibdew negozju ġdid mhux se jħallsu l-ebda taxxa fl-ewwel sentej, l-istess kif se jagħmlu dawk li ilhom 5 snin jirreġistraw għax-xogħol u jridu jibdew negozju ġdid. Tkellem ukoll dwar il-weda ta' tablet b'xejn lil kull student u issa qal il-Gvern se jkun qed jikri dawn it-tablets mill-privat. All right. Sani qafaw għax taqta' nifsek, sani qafaw għax taqta' nifsek, imma le, jien ma naqtax nifsi, jaqta' nifsu ħadd ieħor għax mal-Partit Nazzjonalista ma tellax.